l-aħħar darba u prezentajnilkom talent ta' magician tfajla ti matanċ għaw ħafna ġa konna prezentajnilkom uħra s-sena l-uħra, pero dis-sena l-ewel fil-flower program prezentajnilkom tfajla uħra u dan naħseb wieħed mill-liżar magician. Kemm għandek żmien? 7 snin. U x'ismek? Jean-Claude Grixti. Jean-Claude Grixti, inti l-ewel darba li qed tidher fuq it-televizzjoni? Ejja. Kif itħossok Jean-Claude l-ewel darba? Right. Tħossok, all right, jina l-Lavorja. Illi 33 sena u dim il-televizir u ħossni sejjerek kull darba, tajjeb. Imma Jean-Claude, inti disparixxi, x'tisparixxi l-aktar? Oġġetti, affarijiet, disparixxi nies? Le. Le, però ħan ippruvaw, imma x'qatt ma ppruvajt. Issa, 8, 1, 2, 3, u tara kif nisparixxi jien. 8, 1. 1. Jew għandek xi kelma maġika tiegħek? X'tgħid? Wong Fu. Mela, ejt, għajja ta' Wang, Wang Fu. U sparixxejt jien u naħilkom f'idejn Jean-Claude.